Ġiet ippubblikata l-inkjesta amministrattiva ordnata mill-Prim Ministru Robert Abela dwar is-serqa tal-132 kilogramma ta' kannabis mill-barracks tas-suldati f'Ħal Safi fil-lejl ta' bejn 22 u 23 ta' frar li għadda. Inkjesta mmexxija mill-imħallef emeritu Jeffrey Valencia u allura indipendenti mill-investigazzjonijiet kriminali u jew proċeduri legali oħrajn bħall-inkjesta maġisterjali. Biswed fuq l-abjad l-inkjesta tajt fil-konklużjoni tagħha li s-serqa saret fost l-oħrajn għax is-soldat li kien għassa fuq il-monitor bil-kameras dak il-ħin ma mil xogħlu. Dan għax flok qatt qassa kif kellu jagħmel qatt jara film ta' satejn fuq it-tablet bl-earphones għamel kwarta oħra jitkellem ma' tfajla fuq il-mobile u anke sajar fil-kitchenette u kiel bejn 11 u 20 u 5 ta' bil-lejl u 3 ta' filgħodu ma milx petrol oħra jew iċċekkja l-containers għax kieku kien jinduna li saret is-serqa. Dan kollu anke joħroġ minn żewġ statements li għamel is-soldat fejn ammetta li ma milx constant monitoring dak il-lejl. L-inkjesta tajt li ż-żona kienet kollha massa bil-kameras u l-kameras kollha kienu qed jaħdmu u kienu ċari. Is-soldat qalli ma rax ħallelin fuq il-monitor dak il-lejl, imma meta wrewh il-filmat blura ikkonferma li deru jaqtaw is-siġilli u bdew deħlin u ħerġin mill-container. Seta' wkoll jara d-dawl tat-torċijiet li l-ħallelin kienu qed jużaw. L-inkjesta stabbilixxiet ukoll li fil-kamra fejn kienu għassa kien hemm 3 soldati 2 isfel u wieħed fuq. Ta' fuq kien bir-rest, ieħor suppost qed iħares lejn il-monitor u ieħor viċin tiegħu fuq sufan suppost rest, imma kien rieqed dan suppost jieħu post dak li jkun fuq il-monitor jekk dan irid jitxaqlaq jew imur jagħmel ir-ronda. Kieku l-bumbardier li kien ma' ġenbu ma raqatx dawk is-satejn jew 3 kollha kien jinduna li sieħbu ma kienx qed jagħmel xogħlu imma kien qed jara film u li lanqas ħareġ fuq ronda. L-imħallef jgħid li huma kellhom bil-miktub x'kellhom jagħmlu u l-kameras kienu jafu jħaddmuhom. B'dan juri li minkejja li l-gvern tar-riżorsi kollha lil dawn il-ħaddiema kwistjoni kemm flodda li jużaw iżda anke fil-kundizzjonijiet tax-xogħol, il-ħaddiema kienu negliġenti u fi kliem l-eks imħallef Valencia waslu biex ma rapportawx b'mod immedjat jew qajtu rinforzi meta saret is-serqa. L-inkjesta wkoll ikkonfermat li Byron Camilleri aġixxa kif kellu jaġixxi Ministru brabta mal-ħażna ta' droga ta' reżina tal-kannabis fil-barracks għax ma kienx ir-rwol tiegħu li jidħol f'liema miżuri ta' sigurtà jittieħdu. Bl-imħallef irtirat jirrimarka wkoll li l-Ministru jemmen fl-irġulija u għalhekk ma kienx direttament involut kien lest iġorr ir-responsabilità meta offra riżenja tiegħu li però ma ġietx aċċettata. B'reazzjoni għal dan fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook il-Ministru Camilleri qal il-verità dwaru ħarġet anke fl-isfond tal-attakk li l-Partit Nazzjonalista fetaħ fuqu u li għal darb'oħra għażel li jkun populista bla rispett lejn xogħol il-pulizija u l-proċess tal-investigazzjoni fit-twettiq tal-ġustizzja. Sa dan it-tant b'riżultat tal-konklużjonijiet tal-inkjesta amministrattiva l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ħabbar li qiegħda titneħħa s-sospensjoni tal-Brigadier Clinton O'Neill li reġa' ngħata responsabiltajiet kollha marbuta mal-kariga tiegħu ta' kap kmandant tal-Forzi Armati. Ingħad li l-proċeduri interni ta' dixxilpina mill-Forzi Armati ta' Malta fil-konfront ta' min-naqas anke kif stabilixxiet l-inkjesta amministrattiva se jkomplu għaddejjin skont il-liġi waqt li l-Gvern se jkun qed jevalwa r-rakkomandazzjonijiet stabbiliti mill-inkjesta Valencia biex jieħu l-azzjonijiet neċessarji.